Tamir ġdid li jindirizza d-depressjoni bioloġika ġie mogħti lid-Dipartiment tal-Psikjatrija fl-Isptar Mater Dei mill-Malta Community Trust Fund biex jintuża meta l-mediċina ma taħdimx. Din il-magna tiswa 37,000 euro. Waqt il-preżentazzjoni il-President ta' Malta Mary Louise Collier Preka qalet il-fondazzjoni qiegħda tingħaqad mal-esperti tas-saħħa mentali biex mhux biss issir il-kura u l-prevenzjoni iżda tiġi imkissra wkoll l-istigma fuq dan il-mart. Hija appellat lil Maltin biex ikunu ta' spalla lill membri tal-familja u ħbieb li jbatu minn ċerti kundizzjonijiet mentali, partikolarment fi żmien meta jiskattaw ħafna problemi ta' saħħa mentali. Il-kundizzjonijiet tas-saħħa mentali stiedu minħabba żieda fl-istress fuq il-bniedem. Il-psikjatra Anton Grek is dan l-akkwist tad-Dipartiment tas-Saħħa Mentali bħala pass kbir fil-qasam mentali u l-kura tagħha. Id-Dipartiment qed jingħaqad ma' sptarijiet u kulleġġi barranin biex tiżdied ir-riċerka fuq is-saħħa mentali li tista' tgħin il-fissazzjoni u kundizzjonijiet oħra.